iktar kmieni wara l-offsenar, is-CSN, Civil Society Network, għal darb'oħra għażlu illi jarġgħu jibqgħu għaddejjin b'kampanja ta' gideb sfaċċat fil-konfrontija. Dan kien kliem il-kap nazzjonalista Adrian Delija fil-mat miġbut mtella minnu stess ftit tas-sigħat biss wara li s-soċjetà ċivili qalet li kellu problemi fil-proċess ta' due diligence b'rabta mal-elezzjoni għall-kap. Din l-allegazzjoni li skont Delija u l-Kummissjoni Kandidati Partit Nazzjonalista hija gidba ġiet mill-istess klikka ta' nies li qed jaħdmu qatih sabiex Bernard Grech jirbaħ l-elezzjoni li ġejja għal pożizzjoni ta' kap nazzjonalista. Dawn li suppost huma il-paladini tal-ġustizzja, dawk li jridu s-saltna tad dritt, dawk li jridu l-verità u l-verità kollha, għal darb'oħra jikdbu fil-konfront tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Filmat imtella fuq Facebook Delija uża kliem l-eks kap nazzjonalista Edi Fenekadami sabiex jattakka lil dawn l-esponenti li wieħed minnhom huwa iben Edi Fenekadami stess. Dan huwa attentat ieħor illi ilu għaddej biex iħammġu ir-reputazzjoni tiegħi, biex iħammġu li ismi għax dawn huma n-nies illi jridu jieħdu l-Partit Nazzjonalista. Jien min issa nippermetti illi nies li m'għandhomx għal-qalbhom il-verità, il-ġustizzja, is-sewwa jaħtfu bis-saħħa bil-gideb bl-ingann il-Partit Nazzjonalista. Il-kap nazzjonalista kompla jattakka lis-soċjetà ċivili u appella sabiex dawn in-nies jieqfu jikdbu u jħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom. Dawk li suppost huma fir-riċerka tal-verità qed jinqabdu b'gidba wara l-oħra. Ħallu l-Kummissjoni tagħmel xogħolha, ħallu l-Bord jagħmel xogħol, ħallu l-professjonisti jagħmlu xogħolhom għalfejn tibżgħu il-verità.